Fuq medda ta' 21 xahar bejn frar tas-sena l-oħra u Ottubru ta' din is-sena, eluf ta' pensjonanti ħadu lura 23 miljun euro f'arretrati. Dan seħħ bħala parti minn proċess ta' reviżjoni li d-Dipartiment tas-Sigurtà Soċjali fih dan il-Ministeru għall-Familja, Drittijiet tat-Tfal u Solidarjetà Soċjali beda jagħmel is-sena li għaddiet wara snin twal ta' staġnar. Dawn il-flejs kbar li qed jispiċċaw fi bwiet in-nies imorru lil hinn miż-żidiet fil-pensjoni li issa l-pensjonanti draw jieħdu ta' kull sena. Fil-fatt l-arretrati li tħallsu huma skont il-liġi dwar is-sigurtà soċjali li titlob li l-pensjonijiet tal-irtirar għandhom ikunu riveduti ta' kull sena biex jirriflettu l-pagi kurrenti tal-post tax-xogħol li l-pensjonant ikun ħadem fih qabel irtira. Taħt amministrazzjonijiet nazzjonalisti, ir-reviżjonijiet kienu ifriżati primarjament biex il-pensjonanti mhux talli ma ħadux żidiet lil hinn mill-għoli tal-ħajja, iżda lanqas kienu qed jieħdu dak dovut lilhom bil-liġi. B'kontrast, il-Gvern preżenti għażel indirizza din il-problema u sentejn ilu beda eżerċizzju biex jirranġa dawn l-inġustizzi. Kellim mal-Gvern saħqet mal-Gazzetta Kulħadd li dan hu proċess ta' 5 snin li se jkun qed jirregolarizza is-sitwazzjoni tal-pensjonanti kollha fejn dan ikun dovut. Għaliex fost oħrajn l-analiżi tinvolvi mhux biss reviżjoni ta' ftehim kollettiv fis-settur pubbliku iżda anki dak fis-settur privat. L-istess kelliema spjegat li sa issa hemm 54,000 każ rivedut fejn f'ċertu każi tali reviżjonijiet kellhom imorru lura saħansitra sa 2 deċennji. Intant dwar din id-deċiżjoni politika, il-Ministru Michael Falzon tenna li Gvern Laburista dejjem kien hemm biex jindirizza l-inġustizzi u apparti l-Gvern għandu l-obbligu legali li jwieżen lil pensjonanti hemm ukoll l-obbligu morali. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li